Trappjant tal-kornea huwa neċessarju f'pazjenti li jkollhom teba' fil-kornea u l-wiċċ tal-għajn li ma tistax tiġi korreġuta b'contact lens mnuċċali jew trattament ieħor u għalhekk ikollha bżonn tinbidel. Dik ngħidulha penetrating keratoplasty, il-full thickness jew anke parzjali DMEC, DSEC u dalk. Din hija ta' suċċess kbir għaliex m'għandekx blood supply fil-kornea bħal m'għandek fil-kidneys, heart, liver, etc. u għalhekk il-corneal transplantation tirnexxi ħafna. Meta nagħmlu penetrating keratoplasty, ġifieri corneal transplant, irid ikollna donor min nieħdu l-kornea biex ikun nistgħu nieħduha fir-recipient li huwa l-pazjent li qed jirċievi l-kornea. Ovvjament nużaw punti biex iwaħħlu l-kornea biex dak li jkun jista' jara u jfieq mill-kundizzjoni li jkollu. Pazjenti li jkollhom corneal transplantation ovvjament iridu narawhom sikwit, naraw wara ġimgħa, 15 xahar, xahrejn, etc. Ikollhom bżonn taqtir biex jipprevenu li jkollhom infezzjoni u anke rejection tal-kornea u wara ċertu żmien u wara 6 xhur nibdew naqtewlhom il-punti u fl-aħħar nispiċċaw naqtew il-punti kollha. Is-suċċess tal-corneal transplant huwa għoli ħafna.